Il-kaċċa għal gamim u s-summin se tiftaħ dan ix-xahar eżatt bħas-sena l-oħra. Dan sabar fi stqarrija maħruġa mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK li qalet li flaqa tal-Kumitat Ornis ittieħed vot favur proposta imresqa minnha. Din il-proposta rakkomandat lill ministru inkarigat biex japplika deroga mid-direttiva tal-asafar tal-Unjoni Ewropea u jippermetti l-kaċċa tal-gamim u s-summin waqt din ir-rebbija bl-istess mod bħall-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija tal-2023. Dan ifisser li l-kaċċa għas-summin se tiftaħ mill-10 ta' April sa 30 ta' April li ġejjin, filwaqt li l-kaċċa għall-gamim se tkun miftuħa mis-17 sa 30 ta' April, iż-żewġ ranet inklużi għaż-żewġ staġuni. Il-ħinijiet tal-kaċċa jibdew mis-satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar ta' kull ġurnata tal-istaġun u l-kwoti nazzjonali tal-qbit ukoll se jibqgħu bħal dawk tas-sena l-oħra, jiġifieri ta' 2400 għas-summin u ta' 1500 għall-gamim. Fl-istqarrija l-FKNK qalet li l-proposta tagħha tresqet f'dokument li ħejjiet fejn huma dettaljati riżultati pożittivi li nkisbu dwar is-sostenibilità tal-kaċċa tal-gamim li ħarġu minn surveys u studji xjentifiċi li għamlet blajnuna ta' volontarji matul l-aħħar snin.